L-abort. Bħalissa l-abort huwa xi ħaġa li qed jiġi mitkellem ħafna dwaru. Inti tara problema ta' moralità personali u problema ta' liġi, problema legali. Problema legali u problema ta' morali personali li jien għandi nażel jekk isma' da moralment ħażina lija. Jew moralment poġġeli tħallija fidejn l-individwu jew għandix tiġi legalizzata. Għandu xi jimponi framework. Jiġi naħseb li xorta tibqa' hekk fis-sens li jekk l-istat jillegalizza xorta jista' jibqa' il-fatt li hemm persuna li tħossha fil-moralità tagħha li m'għandix tagħmilha u ma tagħmilix, ġifieri xorta ħad igretat ma jfissirx li issa jinnaf għandek tfal barra miżwieġ bil-fors tagħmel abort biex il-karozza tieni darba. Naħseb li dak il-livell speċi xorta hekk tillegalizza ovvjament tagħmel aktar faċli, tagħmel iktar possibbli, iktar faċli, eċetera. Jiena l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi meta naħseb fl-abort huwa din xi ħaġa mhux ħaġa ġdida ta' fis-sens li kien hemm modi dejjem xi mod ta' kif xi ħadd jipprova jwaqqaf it-tqala ta' b'xi mod jew ieħor b'ħafna modi u ħafna drabi qed tkun b'riżultati vera koroħ tal-om u tarbijiet mutu eċetera. Manka f'antik tasmen dejjem kien jeżisti xi tip ta' xi ħaġa simili. Ovvjament fil-realtà ta' soċjetà fejn l-affett kienu iktar stabbli, meta kien ħaġa apparti kienet tkun iktar kera għax ma kienx tiġi aċċettata bl-ebda mod u allura kien ikun hemm min imur x'imkien isifer u jwellet x'imkien ieħor jew intefa' għawdex minn Malta, kien hemm ħafna stejjer fuq dak il-livelli. Ovvja l-Knisja qed tippreżenta dejjem kontra din il-ħaġa li hemm qtil marbut fiha, issa diskussati kbar enormi marbutin ma' li ma' żmien u tista' ma tistax, eċetera, u tmur l-Amerika kull stat għandu għalija kien hemm min daħħal l-abortu se neħħih, ġri għamlu diffur circuit, kien hemm stati fl-Amerika li issa ġew. Anke fuq livell federali kellek ir-Roe versus Wade li dak ħafna hemm ħafna ideat differenti. L-idea huwa taqtil, insomma li jidħol hemm. Jiena ħaġa tiġini f'moħħi huwa kemm iktar għax jeżistu barra minn Malta, ovvjament mhux Malta, aħna Malta mhux qed nitkellmu fuq tal-livell. Nisu anke miż-żewġa ġifieri, ovvjament li jagħmlu abort. Mhix kwistjoni ta' marbuta ma' żwieġ u mhux żwieġ jew nkella fedeltà u fedeltà eċetera, imma kwistjoni hemmhekk fejn dik tal tippreokkupani u tinkwetani l-bniedem kemm sar egoist. Għaliex hemm ħafna egoizmu? Jiena l-inqas kif ħares lejha jiena. Nħoss li hemm ħafna egoizmu marbut ma' din ir-realtà. Kemm naf ukoll li jiżżewġu fuq livell li żgur ma rrid ikun qatt tfal, ħankunu nistgħu ngawdu, ħankunu eċetera. Mentri bħalissa l-ikbar problema li teżisti fid-dinja Malta wkoll ħafna hija kemm koppji li jiżżewġu ovvjament ta' naqra ikbar minn tas-soltu minn ta' 16 sena konna qed ngħidu illi ma jistax ikollhom tfal. U problemi u żewġ naħat ixman karraġer, il-kwistjoni ta' inti il-kwistjoni tal-abort u il-fatt li forsi hija daqshekk ċentrali fid-diskussjoni nazzjonali taraħ proċess li huwa motivat minn prevalenza aktar għolja ta' egoizmu fis-soċjetà. Naħseb li impoġġija fuq dak il-livell. Jiena ma naqbilx ma l-abort, ġifieri qatt ma naħseb nasal biex ngħid all right. Ma naqbilx li naf ikun hemm ċerta realtà bħal naf jekk inti ġejt irrejpjata, allura għandek dritt u jew m'għandekx dritt għaliex jekk qed nitkellmu dwar ħajja u qed nitkellmu dwar hemm tarbija, hemm proċess sabiħ fil-proċess jiġri hemm xi ħaġa mixja b'mod sabiħ ħafna Imma bħal ma hemm nies li pereżempju għandhom proklivitajiet omosessuali, bħal ma hemm nies li għandhom proklivitajiet biex min jimmasturba darba fis-sena darba 5 darbiet kuljum. M'hawnx ukoll nisa li għandhom proklività iktar għolja biex ikunu materni minn nisa li forsi m'għandhomx l-istintt matern u issa li ġew stuprati daw ħejġu sforzati biex jaraw kif jagħmlu.
l-istupru li toħroq pregnancy miex dasek xi le, percentaġġ kbir ġifieri biex ikun hemm dik Le, nuża l-eżempju għax semmejtu inti. Qed nibni fuq da qed nisma' qed inkompli miegħek. Jiġifieri jista' jkun hemm dik is-sitwazzjoni pereżempju. Ma allura s-soluzzjoni huwa nsolvi l-problema billi ħanuża l-kelma biex nuża l-kelma ta' klisja wkoll. Allora noqtol ħankun solvejt. Għalfejn hija daqshekk diviżiva dan il-punt ta' fejn jibda il-ħajja. Isu għandek grupp nies li huma motivati minn dak li taħseb il-Knisja li ma mhux il-Knisja biss. Le, mhux il-Knisja biss. Il-Knisja hija waħda mill-ħafna li jitkellmu dwar il-ħajja tibda mill-prinċipju mill-bidunet. Ħafna toppa. Però mbagħad għandek skola ta' nies, u mbagħad għandek min jgħidlek li il-potenzjal tal-ħajja ukoll fiha valur, u speċi dawk qegħdin fuq il-naħa tal-pro-life, u mbagħad hemm min jgħidlek isma' daw għadhom grupp ċelloli u ma jistħaqlhomx l-istess dinjità li jistħoqilha mara b'identità. Min minna ma kienx hemm. Jiena ta' nara żarrija ma ngħidx zikta żarrija ġil-istrajja. Għandha l-potenzjalità li siġra li tħamel ħafna frott. Biex ikunu fer, minna ma kienx sperma. Imma xorta, ma neġakulaw fittixu ħadd ma jgħid xejn. Iva. Kienet l-argument tal-Knisja qabel marbuta ma' kull masturbazzjoni kien abort. Għax kienet taħseb fuq dak il-livell qed tgħidha dik ma Sewa. Allura jista' jkun li l-Knisja biżmien tkompli ċaqla il-lasta u tajt isma' masturbazzjoni orajt dik aċċettabbli. Il-konċepiment sa 12 ġimgħa mbagħad huwa il-problema li l-Knisja taħseb li mal-konċepiment hemm jidħol ir-ruħ f'dak mhux tidħol bil-fors hemmhekk. Jiena ma nitkellimx fuq ir-ruħ, tidħol ir-ruħ u ma toħroġ ir-ruħ. Jien nitkellem fuq hemm il-ħajja, bdiet il-ħajja. Għalija il-ħajja bdiet. Il-ħajja tibda fuq dak il-livell, ġifieri kull ċellola għandha hemm ċelloli ta' kull esseri. Hija ċellola sviluppat minn bidu ta' xi ħaġa. Ġifieri issa tuża l-argumenti kollha ta' ħafna nies biex tajt mela sawnek nagħmluha sawnek ma nagħmluhiex, nawes il-ġimgħat tnejlek l-Amerika kull stat għandu età differenti. Permutazzjoni differenti. Kompletament differenti. Jippreokkupa ruħek ngħid il-maġġoranza ta' dal-affarijiet huwa marbutin dejjem ma' flus għaliex l-abortu jġib il-flus u ħafna affarijiet bħal dak ukoll, ġifieri anke. Tista' tispjegana aktar hemmhekk? Le, fis-sens li jekk jiena naċċetta l-abort, jiena nagħmel klinika u nibda nagħmel l-abort u ħanqala l-flus minn fuq darek. Mhux aċċettabbli ma nistax nagħmel klinika u ma xanaqla flus fuq dak. Qed mmorx imkien ieħor nagħmel xogħol ieħor. Motivazzjonijiet finanzjarji. U kultant nitkellmu fuq dan anke f'kull pillola li tiġi inventata. Apposta għek, tiġi għallidni ma metju. Ma nafx immexxi idejja. Idejja twal, ħarka bitwal. Mela, dak il-sens, ġifieri jista' jkun jkun hemm dak l-anima, mhux l-unika wieħed. Mhux l-unika wieħed. Mela, tlaqna?